Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-qawwa u s-saħħa tal-Ispirtu Santu tkun magħkom il-kol. Eżies, illum qegħdin niċċelebraw il-festa għażiża ta' Għid il-50. Għal 50 jum sħaħ iċċelebrajna ir-rebħa ta' Kristu irxoxt. Biex issa din ir-rebħa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Għalhekk għandna bżonn il-għajnuna u l-preżenza tal-Ispirtu ta' Alla fina. Ejjew nemmnu dak li għadna kemm kantajna fil-bidu ta' din il-quddiesa. L-Ispirtu tal-mulej jistrieħ fuqi. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna, fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-għolej ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qaq it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erwieħ tal-familja Camilleri. U Alla bil-misteru tal-festa tal-lum, inti tqaddes lill-Knisja kollha tiegħek f'kull ġens u poplu. Sawwa bid-doni tal-Ispirtu Santu fuq id-dinja kollha minn tarfa l-ieħor u għamel li jissa wkoll iseħħ fil-qalb ta' kull min jemmen dak kollu li seħħ bil-grazzja tiegħek sa mill-bidu tax-xandir tal-bxara tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel lezzjoni qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal jum Għid il-50, huma kienu l-kol flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tariħ qawwi u mela id-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-kol bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna oħra, skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalemm kien hemm xi lut,
nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Mal-instama dan il-ħoss inġabbret kotra kbira, il-koll imħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu. Mibluwejn u mistaġbin bdew jgħidu: dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll mill-gallerija, mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sien art twelidu. Partin, Medin u Gelamin, nies mill-Meżopotamja, mill-Ludija, mill-Kappadoċja, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, mill-Panfilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċireni, nies li ġew minn Ruma, kemm Lut u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab, aħna lkoll qegħdin nisimgħuhom ixandru bl-ilsna tagħna l-ġubijiet ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Samla sponsorjali, ibad l-ispirtu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibad l-ispirtu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Bierek ruħ tiegħi lil-Mulej, Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta. Kemm huma kotrana l-mejjel tiegħek Mulej, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek ngħidu: ibad l-ispirtu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jekk teħdilhom nifisom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru, malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti jiġġedded il-wiċċ tal-art. Ngħidu: ibad l-ispirtu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jibqa' sebħ il-Mulej għal dejjem, jifraħ il-Mulej bl-mejjel tiegħu. Ħatoġbu l-għanja tiegħi għax jiena fil-Mulej il-għena tiegħi ngħidu: ibad l-ispirtu tiegħek Mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. It-tieni lezzjoni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil-Korintin. Ħuti, ħadd ma jista' jgħid Ġesu u l-Mulej jekk mhux imqanqal mill-Ispirtu Santu. Hemm imbagħad diversi doni, imma l-istess wieħed hu l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri, imma l-istess wieħed hu l-Mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata ir-revelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Bħalma l-ġisem huwa wieħed u fih ħafna membri, u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu, għax aħna wkoll il-koll tammidna fi spirtu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed, sew Lut, sew Griegi, sew il-sira, sew ħielsa, u l-koll xrobna minn spirtu wieħed. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Sekwenza. Spiritu Santu ejja fina, raġġ ta' dawl qaddis għatina, xerdu fruħna mismewiet. O missier il-foqra tiegħek, inti ġġib id-doni miegħek, tani b'dawlek għal pluliet. Inti l-aqwa faraġġ tagħna, fik kulena xħin tkun magħna, tħossok fewġa ħelwa ir-ruħ. Flajja lejn is-serħ twassalna, jekk imħeġġa wisq trażżanna, mill-għajnejn tixxotta dmuħ. O daw il-ħini ta' qdusija, nitolbuk li bik mimlija tkun il-qalb ta' kull fidil. Mingħajr dawlek li jmexxina, ebda ħajr ma jkun hemm fina, ebda safa fil-emil. Naddaf kull fejn hemm mitbajja, fejn hemm nixfa reġġa l-ħajja, lil miġruħ għatih fejqan. Rattab fina l-ebbusija, għati lil berdin bżulija, ejn fi triq lil min beżan. Għati s-sabadoni tiegħek lil min jimxi fidil miegħek u li fik jistrieħ kull ħin. Għati lil kull virtu sabiħa ħlas ta' salvazzjoni sħiħa. Għati l-ġenna lit-tajbin. Amen, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluia, alleluia, alleluia. Ejja Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fedili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Alleluia, alleluia, alleluia. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Ari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak il-ħadd fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxiepli kienu flimkien imbeżża mill-lud bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qagħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Kif qal hekk, urihom idejh u ġenbu. Id-dixxiepli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Isliem għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom: Ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li jżommuhomlhom ikunu miżmuma. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għandna żewġ verżjonijiet tal-inżul biex ngħidu hekk tal-Ispirtu Santu. Fl-ewwel qari jgħidilna li meta wasal jum Eid il-50, 50 jum wara il-qawmien ta' Kristu. Waqt li il-Vanġelu ta' San Ġwan jgħidilna dakinhar fil-għaxija, l-ewwel jum tal-ġimgħa. Għalfejn dakinhar? Dakinhar huwa il-jum tal-qawmien ta' Kristu. Però hawnhekk tajjeb niftakru li l-jum tal-qawmien ta' Kristu, Kristu irxoxt, Kristu rebbieħ fuq il-mewt, beda biex ngħidu hekk għal bniedem ċiklu ġdid. Għax waqt li l-bniedem jgħod il-ġranet, il-ħinijiet u ż-żmien, għal Alla jum wieħed qisu 1000 jum fil-ħajja tagħna. Għax Kristu inawgura bil-qawmien u l-mewt tiegħu għal bniedem l-eternità. U bekk il-bniedem mhuwiex maħluq biex jispiċċa f'qabar fejn jintemm bħalma tintemm kull ġurnata tibda bitluħ ix-xemx u tagħlaq binżul ix-xemx. Imma l-bniedem li jirċieva l-Ispirtu ta' Alla jgħix għal dejjem. U għalhekk dan huwa id-don tal-Ispirtu, għalhekk Ġesu propju fil-jum tal-qawmien tiegħu jonfoħ fuq dawk li jemmnu fih, fuq dawk li huma tiegħu, jonfoħ l-Ispirtu tiegħu. U hawnhekk anke dan il-verb jonfoħ jagħti n-nifs. Ifakkarna fl-ewwel paġni tal-Ġenesi, meta Alla joħloq lill-Adam mit-tafal tal-art, imma mbagħad jonfoħ fuqu in-nifs tiegħu. U Adam isir ħlieqa ħajja, jieħu il-ħajja. Għalhekk jiena u int eżjes għandna bżonn l-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna ta' kuljum biex iġeddidna
biex iżomm fina ħajja mhux tant il-ħajja umana, imma jżomm fina il-ħajja divina, il-ħajja ta' Alla. U għalhekk aħna għal 50 jum daqs li kieku kienet ġurnata waħda iċċelebrajna il-qawmien ta' Kristu. U għalhekk għandna żewġ simboli sbieħ marbuta mal-Ispirtu Santu u ma' dak li jiċċelebrajna. L-ewwel ħaġa il-blandun. Tiftakru kif tibda il-funzjoni tal-qawmien ta' Kristu, iċ-ċelebrazzjoni liturġika, billi jidħol dan il-blandun, simbolu ta' Kristu irxost, fi knisja mudlama. U minnu il-kol kemm aħna nixelu x-xema u nieħdu id-dawl ta' Kristu li jiddi fuqna. Xi smajna fl-ewwel qari mill-Atti tal-Apostli? Li l-Ispirtu Santu jinżel fuq l-Apostli jew aħjar mhux sempliċement fuq dak it-12 il-persuna, imma fuq dak kollha li jilqgħu lil Kristu bħala simbolu ta' fjamma tan-nar. Il-sien bil-Malta qiegħda isbaħ aktar milli fjamma, il-sien tan-nar. Għaliex? Id-dawl, il-sien tad-dawl. U propju illum fil-liturġija il-Knisja titfi il-blandun. Għax issa l-esperjenza tagħna li ħadna matul dawn l-50 jum tittalaq, tispiċċa biex nibdew ngħixuha aħna. Biex issa jien li ġejt imdawwal mid-dawl ta' Kristu rxost, li jirċivejt fuqi id-dawl tal-Ispirtu Santu, issa jien bil-sieni hawnhi is-simbolu il-sien tan-nar, bil-sieni jien nista' nibda inwassal il-kelma ta' Kristu lill-oħrajn. Bil-sieni jien nibda nkun dawl għal min qiegħed fid-dlam. Bil-sieni ma jibqax ikun il-sien li jweġġa lill-oħrajn, imma il-sien li jgħin lill-oħrajn. Bil-sieni jiena wkoll nibda nkun kapaċi u nsir bniedem li jitfaħarstu lejn Alla u jifaħru u jirringrazzjah. Ma ninsewx qegħdin hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna. Ma ninsewx li Marija taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu tinseġ dak l-innu ta' tifħir lill-Alla, il-Magnificat. Biex issa imislili u lilek li ta' kuljum fil-ħajja tagħna nintebħu bid-doni ta' Alla u ta' kuljum narfu infaħru lill-Alla u mhux immaqdruh u mhux ingergru. Għalhekk eżies għandna bżonn il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Dan huwa is-sens kollu ta' din il-ġrajja hekk sabiħa. Mingħajr l-Ispirtu Santu kif qalilna l-Apostlu missierna San Pawl, aħna ma naslu qatt biex infaħru lill-Alla. Huwa l-Ispirtu Santu li qiegħed f'qalbna li ġalna niftħu fomna u nitkellmu ma' Alla. Ejjew nirringrazzjawh il-Mulej Ġesu talli permezz tal-qawwa tal-Ispirtu u għaqadna fih u bil-mamudija li jirċivejna aħna sirna tassew u liet il-missier u rrita tas-sema fi Kristu Ġesu. Ħajkompli jkun l-Ispirtu Santu li jmexxina f'din il-mixja tagħna lejn is-sema. Ħajkompli jkun l-Ispirtu Santu fuqna li jżomm ħajja
il-kelma ta' Kristu f'qalbna. Ħajkun l-Ispirtu Santu li jatina l-kuraġġ biex aħna wkoll dik il-kelma li nisimgħu ta' Alla natuha l-ħajja fil-ħajja tagħna u ngħixuha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħħar. Nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnisser mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollu. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza. U tela is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkolliex tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Jum minweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben. U li tkellem fom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Illum l-Ispirtu Santu, il-mibgħut tal-Missier u Liben, niżel fuq il-Knisja tiegħu. Ejjew nitolbuh biex iġeddidna fih u ngħidu flimkien, ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Nitolbu għall-Papa, għall-isfijiet, s-saċerdoti. Nippreżentaw it-tliet żgħażagħ ħawċin li minn hawn ftit ta' ġranet oħra sejjer ikollna ordinazzjoni ta' saċerdot u żewġ dijakni. Biex l-Ispirtu Santu iġeddidhom u jagħmel minna l-koll għodda fidejh. Nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Mulej Ġesu, l-Ispirtu tiegħek huwa dawl li jdawwal kull bniedem. Ħajinżel fil-qalb ta' dawk ħutna li huma mtaqla bid-dlam ta' dnub jew il-biża' jew il-mart. Nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Mulej, inti bagħat l-Ispirtu tiegħek forma ta' il-sien tad-dawl tan-nar. Għamel li kull bniedem jara fiħoll il-sienu u jagħtik it-tifħir tiegħu. Nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, propju il-bieraħ iċċelebrajna il-ċentinarju mitqejjid tal-ewwel ġebla tiegħu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek fuqna l-kol mulej biex il-kol kemm aħna insiru tassew tempju ħaj tal-Ispirtu tiegħek. Nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla li tista' kollox, ibgħat l-Ispirtu tiegħek fil-qlub tal-fidili kollha u kebbes fihom in-nar tal-imħabba tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Spiritu għaddis liħlatna, ejja
grazzja tiegħek jilrub li jintlaq tilna. Jintlaq bar dor ta' Alla li tiqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar jimħabbar u ħawwa tar-ruħ tagħna. Jintqassam is-seba' dunji, jintliet il-leminija, tal-missier minnhom wieħed, fik blerf nilsna monija. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jinqalmu lej mirdejk is-sagrifiċċju għad tifir glorja ta' ismu għad ġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li kif wedna ibnek l-Ispirtu Santu jurina dejjem aħjar il-misteru tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fil-ħnina tiegħek jarrafna il-verità kollha bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej ma'kom Miegħek ukoll. nerfu lubna il-fuq Nerfhom lejn il-mulej. nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int biex ittemm il-misteru tal-għid illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għammilthom uljiet adottivi tiegħek u seħħibthom ma' ibnek il-waħdieni. L-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja tal il-ġnus kollha biex jarfu lill-Alla u waqqat f'xirka waħda lil ħafna il-sna fi stqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Siedna u bil-qawwa tal-Ispirtu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sa nżula jsirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċa kontana nitolbuk, qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, bierek, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġarad il-ħajr, bierek tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej.
Kull darba li niklu dal-ħobs u nixxorbu dal-kalċi jinħabru l-mewt tiegħek mulej sama tiġi. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li jibnek fdina u tal-qawmien u tluq glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu bratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha int trid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u id-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li huwa jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Apostli, il-Martri glorjużi tiegħek u l-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof Marju, l-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li ritta tintrabar madwarek. Għader missier ħanin li l-uridek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna l-mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex flimkien nitax u għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Siedna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu lill-Alla Missier u ngħidulu: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Murej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jendawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix tidħol tal-saf jgħid, iżda kelma waħda, ruħi tkun infejqhom.
Spiritu qaddis tal-mulħej, tawa li l-moħna li l-qalbna bizmin, kun għalina s-ser milja ta' kull fer, għawi li l-ruħna mulej. Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbit, ċeddet wiċċi l-ħart, fejja minna l-mart, ejja ħina namlu fl-imkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġale darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat għandek miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nejjem nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inti jixxerret id-doni tas-sema fuq il-Knisja kollha tiegħek. Ħares fija il-grazzja li tajta biex jibqa' dejjem jissaħħaħ fija id-don tal-Ispirtu Santu li sawwabt fuqha u jkattrilha il-frott tal-fidwa ta' dejjem l-ikel spiritwali li bih tajjixha bi Kristus jedna. Amen. Żewġ avviżi osra nixtieq fisem Fader il-missjonarji għawċin, Fader Raymond Portelli, missjonarju tabib fil-Peru, kif ukoll Fader Anton Grek u Fader Mario. Nirringrazzjawkom għad-donazzjonijiet li jintom tajtuhom. Jiena nista' nikkonfermalkom li mis-Santwarju ta' Pinu biss, ġifieri kien hemm ħafna li bagħtu anke d-donazzjonijiet tagħhom direttament. Ma' s-Santwarju ta' Pinu tajnijom il-fuq minn 6,000 euro. U dan huwa grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Fisimhom jiena nixtieq nirringrazzjakom u huma iwedu it-talb tagħhom għalikom. L-aħħar avviż huwa proprju dwar ir-restawr li qiegħed isir tal-kwadru tal-Madonna ta' Pinu. Bi pjaċir ngħidilkom li r-restawr wasal fit-tmiem tiegħu, qegħdin nittamaw nipprogrammaw li 50 ġranet il-Madonna terġa' tkun fis-santwarju tagħha. Kien hemm bżonn ta' restawr urġenti. Timmaġinaw kwadru ta' 400 sena. Nirringrazzjaw il-bambin li dan ix-xogħol sar b'dan treqqa, b'dedikazzjoni u anke bit-talb. U għalhekk inħeġġiġkom biex issa tgħinuna inħallsu l-ispejjeż kbar ta' dan ir-restawr kif ukoll ir-restawr li sar fil-kappella u fil-makkinarju li jinxtara ukoll biex inkunu dejjem nibqgħu inxandrulkom din il-quddiesa u servizzi oħrajn fid-djar tagħkom. Mhux biss f'dawn iż-żmien tal-pandemija, imma aħna lesti li nibqgħu inxandru anke għal benefiċċju tal-anzjani u l-morda tagħna. U għalhekk inħeġġitkom biex tkunu hekk ġenerużi, dan tistgħu tagħmluh billi tibagħtu ċekk indirizzat Santwarju ta' Pinu, imbagħad l-adress
ir-rettur Santwarju ta' Pinu, Triq ta' Pinu, Arb Għawdex. Nirringrazzjakom. Tajjeb tkunu tafu wkoll li dawk kollha li sejrin jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom sejrin jiġu imniżlin fuq reġistru biex dan ir-reġistru jibqa' dejjem b'rikordju u jsir it-talb għal dawk il-persuni bħala benefatturi tas-Santwarju ta' Pinu. Jew issa flimkien eżjes impoġġu l-familji tagħna, partikolarment dawk li huma imbeżza, imweġġa. Jew impoġġuhom taħt il-mant ta' Omna Marija biex kif Marija kienet f'nofs l-Apostli titlob għal miġja tal-Ispirtu Santu, hekk ukoll tkompli titlob il-miġja tal-Ispirtu Santu fuq kull wieħed u waħda. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Issa l-kull invokazzjoni aħna inwieġbu ammen għal din il-barka li sejja speċjali li tingħata illum fuqna il-koll. Alla missier id-dawl li llum oġbu jdawwal id-disċipli bl-Ispirtu Santu li sawwaq fuqhom jagħtikom il-għena tal-barka tiegħu u jkattrilkom dejjem id-doni tal-Ispirtu Santu. Amen. In-nar tal-għaġeb li der fuq id-disċipli bil-qawwa tiegħu inaddafkom minn kull ħażen u jimlikom bid-dija tad-dawl tiegħu. Amen. Dak li ġabar flimkien il-ħafna ilsna fi stqarrija ta' fidi waħda iwettaqkom sal-aħħar fl-istess fidi biex bija tiksbu kull ma qegħdin tittamaw. Amen. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inkomplu ngħixu fil-paċi u l-imħabba ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Madonna ta'